L-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali ressaq kontroprotest wara l-protesta Adrian Delija bħala kap tal-Oppożizzjoni u kap tal-Partit Nazzjonalista fis-26 ta' Lulju li għadda biex jaddilu kopja tal-inkjesta tal-Maġistrat Aaron Buġejja. Kien il-ħamis meta l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija fi protest ġudizzjarju talab biex l-Avukat Ġenerali jaddilu kopja tal-atti ta' inkjesta tal-Maġistrat Aaron Buġejja flimkien max-xhieda u mad-dokumentazzjoni kollha fl-intir tagħhom xi ħaġa li ma saritx. Fil-protest ġudizzjarju il-kap tal-Oppożizzjoni fetaħ kontra l-Avukat Ġenerali jingħad li kemm il-Prim Ministru kif ukoll il-kap tal-Oppożizzjoni ddikjaraw li l-atti tal-inkjesta għandhom jiġu pubblikati b'mod sħiħ. Il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Joseph Muscat ingħata kopja tal-inkjesta u tal-femiet tiegħu u qara mill-konklużjonijiet milħuqa mill-Maġistrat Aaron Buġejja. Il-Prim Ministru Joseph Muscat kien ukoll fuq l-istazzjon televiżiv tal-Partit Laburista waqt programma bażi tal-inkjesta u l-preżentatur tal-programm kellu wkoll kopja ta' dokumenti li hu stess qal li kienu jiffurmaw parti mill-atti tal-inkjesta. Dan apparti esponenti oħra tal-Partit Laburista li taw ir-reazzjonijiet tagħhom ma' bażi ta' din l-istess inkjesta permezz ta' artikli u intervisti. Din is-sitwazzjoni qed toħloq żbilanċ politiku bejn il-Gvern u l-Oppożizzjoni b'detriment tal-Partit Nazzjonalista għalhekk il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija huwa tal-fehma li l-Avukat Ġenerali mhux qed juża fl-aħjar mod id-diskrezzjoni li jiddeċiedi jekk jippubblikax ir-rapport sħiħ tal-inkjesta tal-Maġistrat Aaron Buġejja dan għaliex id-deċiżjoni tiegħu li l-atti ma jiġux ippubblikati mhix legalment ġustifikata u tmur kontra l-interess nazzjonali u r-regoli ta' trasparenza. Fid-dawl tal-iżbilanċ kontra l-Oppożizzjoni, il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija kien talab li l-Avukat Ġenerali jagħtih kopja sħiħa tal-atti tal-inkjesta flimkien max-xhieda u mad-dokumentazzjoni kollha, xi ħaġa li l-Avukat Ġenerali qed joġġezzjona għaliha.